Fil-katekezi tagħna llum eżisti, xtaqt nagħlaq dawn is-serje ta' 4 taħdidiet li kienu jitrattaw mill-mod kif l-ewwel l-Knisja fil-bidu taċċida lil Ġesu. U llum samthom f'14 punti, llum se nieħu l-aħħar aspett li huwa l-aspett tas-sinjali tal-mirakli tal-fejqan divin. Meta nitkellmu eżisti aħna llum il-ġurnata l-inqas mill-fejqan soprannaturali mill-miraklu, faċilment li jkollna kif narajna dejjem 3 attitudnijiet li fl-opinjoni tiegħi mhumiex tajbin. L-ewwel waħda hija li nirduċu kollox għall-aspett xjentifiku, għall-aspett psikoloġiku. Ngħidu li kollox huwa qawwa tal-moħħ, ngħidu hija ma forsi xi ħaġa ma nistgħux nispjegawha llum imma forsi qiegħda beta nistgħu nispjegawha. Jekk aħna ma nkunux miftuħin għal possibilità ta' Alla li jintervjeni fil-ħajja tal-bniedem, nibdew nirriduċu kollox insibu 100,000 teorija oħra u naqtaw barra il-ħidma ta' Alla fil-ħajja tagħna. U dak huwa żball. Żball ieħor li jsir xi drabi fejn tidħol il-kwistjoni tal-fejqan u l-mirakli hija żball min-naħa ta' nies tal-Knisja, żball min-naħa tat-teoloġi, żball min-naħa ta' saċerdoti xi kultant ukoll. Meta ngħidu isma' daw l-affarijiet aħna m'għandniex bżonnhom. Min aħna biex niddettaw l-Alla aħna x'għandna bżonn u x'm'għandniex bżonn. Min intint? Jekk qalmu lej Ġesu jintervjeni b'mod soprannaturali fil-ħajja ta' xi ħadd, min aħna biex nirreżistu l-ħidma ta' Alla. Min aħna biex inniktu l-Ispirtu Qaddis u nirreżistuh kif Stiefnu qal lil-Lut għax intom dejjem irreżistu l-Ispirtu Santu milli jaħdem. Ma nistgħux ngħidu eżisti dawn huma realtajiet li m'għandniex bżonnhom. Ċertament il-fidi tagħna hija mibnija fuq il-kelma ta' Alla, però hija msaħħa b'dawn is-sinjali li Alla l-imbierek minn żmien għal ieħor jagħtihom fil-ħajja tal-Knisja u jagħtihom fil-ħajja tal-persuni. Għaliex il-mulej Ġesu kien għadu jibqa' l-istess, mela mhix kwistjoni li meta nibnu anke Kristjaneżmu illi il-sinjal u l-miraklu m'għandux post fih, allura qed naqgħu għat-tentazzjoni illi nibnu Kristjaneżmu li huwa mibni biss fuq il-qawwa tal-bniedem, fuq ir-razzjonalità, fuq dak li jifhmu, fuq dak li kapaċi jagħmlu, imma mhux fuq l-intervent u l-qawwa ta' Alla. U dik hija perikoluża eżisti. Għax nibnu Kristjaneżmu fil-ġisem u mhux fl-ispirtu. It-tielet aspett li fl-opinjoni tiegħi wkoll eżisti ma narax li jkollna approach tajjeb lejn il-fejqan, lejn il-miraklu, huwa meta aħna nirriduċuh bħal ħaġa privata, personali, jiena nitlob lil Madonna, jiena nitlob xi qaddisin jinterċedu għalija, nitlob il-Ġesu direttament għal xi fejqan partikolari. Nirriduċuh għasa xi grazzja privata u personali, sa xi ħaġa għalija, xi ħaġa tiegħi. Naħseb li anke dik hija aspett żbaljat. Għaliex kif nittama sejrin nifhmu. Il-Knisja tal-bidu, il-fejqan u l-mirakli ma kienu xi ħaġa privata u personali, kienu mezz biex jagħtu xhieda. Mezz biex jagħtu xhieda għal Sidna Ġesu Kristu. Issimgħu l-Atti tal-Apostli kapitlu 2 vers 43. Jidilna hekk. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Hija sentenza li tiġbor din ir-realtà u sentenza qawwija li xtejdilna ħafna kienu s-sinjali u l-mirakli li jsiru permezz tal-Apostli. Ma kienux il-ftit, kienu l-ħafna. Jiġifieri anke xi kultant meta ngħidu hija huma rari, x'jiġifieri huma rari? X'jiġifieri huma rari eżisti? Forsi aħna għandna għajnejn rari li jaraw il-ħidma tal-Alla, imma mhux il-ħidma tal-Alla anke b'interventi soprannaturali hija rari. Il-Knisja fil-bidu eżisti kienet miftuħa għal din ir-realtà ma kienitx magħluqa. Ċertament għandu jkun hemm discerniment dwar dawn ir-realtajiet wieħed jara eżattament x'ikun qed jiġri. Imma nifhmu li l-Knisja fil-bidu tad din ix-xhieda għal Ġesu mhux bil-qawwa tagħha imma anke bis-sinjali li l-mulej oġbu jagħtiha. Naqraw fl-istess Atti ta' kapitlu Atti tal-Apostli kapitlu 5 minn vrus 12 sa 16. Jerġa' jgħidulna hekk. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jsiru ħafna sinjali u mirakli fost il-poplu. Għat-tieni darba sal-Luqa fl-Atti enfasizzilna
li din kienet ħafna, kienet tiġri ta' spiss. U mal-kol qalb waħda kienu jinġabru fl-imkien fil-portiku ta' Salamun. U ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jseħeb magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. L-att ta' dawk li kienu jemmnu kemm irġiel u kemm nisa kien dejjem jiżdiedu joktor. Hekk li kienu wkoll iġorru l-morda tagħhom fuq sodotum tieraħ u jqeduhom fil-pjazezz biex kien jgħaddi Pietru jaqamqar id-del tiegħu fuq xi ħadd minnhom. In-nies kienu jiġu mill-bliet ta' madwar Ġerusalemm iġorru l-morda u lil dawk li kienu maħkuma mill-ispirti mnitsa u l-kol kienu jitfejqu. Araw eżistej din l-attività ta' Pietru fl-imkien mal-Apostli kif kienet fil-bidu ta' Knisja. In-nies kienu jmorru, kienu jirċievu permezz tad-del ta' Pietru saħansitra il-fejqan u l-eżorċiżmu, imma dan kollu biex irresqu n-nies lejn Kristu. Juru din il-qawwa tal-imħabba u l-ħnina tiegħu fil-moment partikolari li huma kienu qegħdin jgħixu fih anke b'dawn l-interventi sopranaturali. Aħna eżistiex kuntant naqtaw l-Alla wisq mill-ħajja tagħna. Wisq tajnieh il-barra, donnu Alla m'għandu spazju, donnu rridu nagħmlu kollox aħna u jidħol felex x'imkien. Ir-realtà ta' Knisja tal-bidu ma kienitx hekk. Alla kien kullimkien u ma jeħtlu felex x'imkien. Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu li kien fiċ-ċentru, mhux huma li kienu fiċ-ċentru, forsi dik waħed mill-gwaj tagħna li aħna rridu nkunu aħna fiċ-ċentru, ma rridux nħallu l-Ġesu l-Ispirtu jaħdmu kif iridu huma. Irridu naħdmu kif iridu aħna u forsi nagħtuhom xi spazju ħalli jbirku dak li nagħmlu aħna. Ma mhux bil-maqlub, inħallu l-ħidma tal-Alla u aħna nifettħu għaliha u nintelqu f'idejha. L-Apostli eżisti tant kienu konvinti minn din ir-realtà illi biex jevanġelizzaw biex ikunu x-xhieda ta' Ġesu, rridu jagħtu din ix-xhieda tiegħu permezz tal-qawwa tas-sinjali tiegħu ukoll, mhux biss ftakru din hija waħda minn 10 aspetti li qed insemmi. Li ġie diskutejnihom f'katekeżijiet oħrajn. L-Apostli tant kienu konvinti il-bżonn ta' din is-seta tas-sinjali u l-mirakli sabiex ikun jistgħu jevanġelizzaw. Illi fl-Atti kapitlu 4 jitolbu din it-talba. U dina l-Atti jisallu għajdin talbuha fl-imkien. Atti 4 minn verus 27 sa vers 30. Għax ta' bil-ħaq f'din il-belt Erodi u Ponzu Pilatu inaqdu fl-imkien mal-pagani u n-nies ta' Izrael kontra l-qaddej qaddis tiegħek Ġesu li jintu konsagrajt biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u rida tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej, ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel lil qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu u mittidek biex isiru fejqan u sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddej tiegħek Ġesu. Eżistijej hija talba din li mhux li konna nemnuha u nerġu nibdew nitolbuha wkoll fi żminijietna. Ninnotaw li l-Apostli f'din it-talba eżistijej, speċjali ħanuħu l-aħħar vers 30, isimgħu xi jitolbu. Mulej, ħares lejn it-teddid tagħhom, mela f'dil persekuzzjoni li għaddejjem minnha. U għamel x'in l-ewwel ħaġa li l-qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu. Mela l-ewwel ix-xandir tal-kelma, però mhix waħedha. Ix-xandir tal-kelma li huwa msieħeb mill-fejqan, mis-sinjali u mill-mirakli. Issimgħu kif ikomplu t-talba. U metti idejk biex isiru fejqan, sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddej qaddis tiegħek Ġesu. Hawnhekk għandna talba tant sabiħa tal-ewwel Knisja eżistijej illi torbot ix-xandir tal-kelma mal-fejqan, mas-sinjali u l-mirakli. Meta aħna ndaħlu divorzju bejn ix-xandir tal-kelma u l-fejqan, sinjali u l-mirakli, aħna nisbaljaw. Meta aħna meta nifirdu l-evanġelizzazzjoni mis-sinjali, mill-fejqan, mill-mirakli u bil-maqlub meta nifirdu l-fejqan, is-sinjali u l-miraklu mill-evanġelizzazzjoni, nisbaljaw. Għax aħna jista' jkun nridu evanġelizzazzjoni vojta mill-qawwa tal-Alla, vojta mill-qawwa tal-Alla, mibnija biss fuq il-loġika umana. Għandi dubi serji minnha fejn tista' twassal. Jew inkella mmorru għal realtà oħra jridu fejqan, sinjali u mirakli mingħajr evanġelizzazzjoni, mingħajr xandir tal-kelma. Allura jsiru skop fihom infushom u mhumiex skop fihom infushom huwa żball ieħor. L-ewwel Knisja taqgħadhom flimkien eżistijej. L-evanġelizzazzjoni, x-xandir tal-kelma marbuta mal-fejqan, mas-sinjal mal-miraklu biex jissaħħaħ u jwettaq
dik il-kelma. U ma tnejn li huma fl-imkien. U għandna bżonn eżistiħi. Għandna bżonn kieku aħna fil-parroċċi tagħna, kieku aħna fil-Knisja ninfetħu għal din ir-realtà. Nerġu nesperjenzaw dak li l-Knisja esperjenzat mill-bidu. U hija gidba mhix vera. Hija gidba mhix vera. Illi daw l-affarijiet kienu merfuqajn biss għall-Knisja tal-bidu u spiċċaw mal-ewwel apostlu kif ċerti teoloġi jgħidu. Hija gidba mhijiex realtà. Il-karizmi tal-Ispirtu Santu, inkluż tal-fejqan, is-sitti tal-mirakli, huma dejjem miftuħin għall-Knisja. Kif ħeġġiġna Konċilju Vatikani II biex ikunu miftuħa għalihom ukoll. Però eżistijaj, ma kinux l-apostli biss. Ma kinux l-apostli biss, nixtiekom tifhmu kif fil-Knisja tal-bidu mhux l-apostli biss kienu jevanġelizzaw bil-qawwa b'daw is-sinjali. Għandna pereżempju l-każ ta' Stifnu, Atti kapitlu 6 vers 8 jgħidilnek. Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Din li nevanġelizzaw bis-sinjali u bil-qawwa tal-Ispirtu f'dan il-mod mhijiex marbuta għall-apostli. Stifnu ukoll kien jevanġelizza b'dan il-mod, jagħti xhieda għal Ġesu b'dan il-mod. Però mhux Stifnu biss, għandna l-każ ta' Filippu. Atti kapitlu 8 minn vers 5 sa vers 8 u vers 13 jgħidilnek. Filippu niżel f'belt tas-Sammarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fema waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsopob kienu jitfejqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Xmun ukoll emmen u tammet. U kien dejjem ma' ġenb Filippu u kien jibqa' mibluħ meta kien jara s-sinjali u l-mirakli kbar li kienu jsiru. Għal darbtejn Luqa jenfasizza li Filippu kien jagħmel mirakli kbar. Mhux biss mirakli, mela għandna l-apostli jagħmlu ħafna mirakli, hawnhekk għandna mirakli kbar minn Filippu. Stifnu b'seta' u qawwa, eżistijaj għandna persuna oħra li qed tevanġelizza b'dan il-mod tant qawwi. U dan ġab il-ferħ. Dan ġab il-ferħ eżistijaj fl-ewwel komunità nisranija, fl-ewwel insara. Il-ferħ tagħhom ma kienx mis-suċċessi tagħhom kemm il-qawwa tagħhom qed tirnexxi, il-ferħ tagħhom kien joħroġ mill-ħidma tal-Alla fosthom. U dan il-ferħ huwa nieqes ħafna eżistijaj mill-Knisja llum. Aħna nifirħu bina nfusna. Nifirħu bina nfusna, nikxfu l-lapidi kullimkien fil-knejjes, fiċ-ċentri, fit-toroq, fil-monumenti, nifirħu bina nfusna. Litteralment, moħna biex nagħtu glorja għal bniedem għax dak għamelek, dak il-kappellan għamelek, dak l-isqof għamelek, dak l-oħra għamelek. Moħna fina nfusna. Kemm għandna bżonn nibdew nifirħu bil-ħidma ta' Alla meta narawha b'mod ċar quddiem għajnejna u mhux inqansħu l-affarijiet. Mhux inġebdu l-affarijiet. Kollox idur magħna, glorja ta' kemm aħna naħdmu eżisti. L-ewwel Knisja tifraħ għax tara din il-ħidma tal-Alla diretta jaħdem fil-qalb tal-poplu, ma kienu miftuħin għaliha. Kienu miftuħin għaliha. U għandna bżonn nerġgħu ninfetħu għal din il-ħidma eżisti. Dan ġab il-ferħ. Il-poplu tagħna llum hemm bżonn jesperjenza anke dan il-ferħ li jesperjenza l-Ġesu ħaj f'nofsu. Jagħtih il-fejqan tiegħu, jagħtih il-faraġġ tiegħu. Però jiddependi ħafna minna l-evangelizzaturi. Ħafna jiddependi minna mill-evangelizzaturi, kif sejrin naraw. Għandna r-realtà sissi mhux ta' l-apostli, Stifnu, Filippu, għandna realtà anke ta' Pawlu u ta' Barnaba, illi fl-Atti insibu li huma wkoll kienu jevanġelizzaw b'sinjal u b'ġubijiet. Nieħdu pereżempju l-Atti tal-Apostli kapitlu 14 vers 3 jgħidilna Pawlu u Barnaba baqgħu għal ftit żmien sewwa jitkellmu biqlubija kbira fuq il-mulej u stess kien jixet tal-kelma tal-grazzja tiegħu b'sinjali u mirakli li kienu jsiru permezz tagħhom. Għal darb'oħra bħal fil-każ anke ta' Filippu kien jixandar il-kelma u jwettaq il-mirakli. Pawlu u Barnaba l-istess ħaġa sistijaj, kienu jixandru l-kelma bil-qlubija kollha. Araw ix-xandir tal-kelma kemm hija fiċ-ċentru. U l-mulej imbagħad jgħidilna l-Atti tal-Apostli u stess kien jixet tal-kelma tal-grazzja tiegħu. Ġesu nnifsu kien jixet tal-kelma tal-grazzja tiegħu imxandra permezz ta' Pawlu Barnaba. Kif kien jixet għaliha l-mulej?
b'sinjali u mirakli li kienu jseħħu permezz tagħhom. Għax is-sinjali u mirakli wattqu dejjem Ġesu permezz tal-persuni li huwa jażel, imma b'xhieda għall-kelma. B'xhieda għall-kelma eżisti. Hekk għandna din ir-realtà tant qawwija. Jekk nieħdu l-Atti tal-Apostli nerġu kapitlu 14 vers 12. Jgħidilna hekk: imbagħad waqaskiet fuq il-ġimgħa kollha u għadu jisimgħu il-Barnaba u l-Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien jagħmel permezz tagħhom fost il-pagani. Mela mhux biss kienu jsiru permezz ta' Pawlu u Barnaba, huma stess kienu jirrakkontaw is-sinjali u l-mirakli kienu jsiru permezz tagħhom mal-bqija tal-Knisja. Forsi ngħidu din umiltà daw tiftaħru bihom fushom, meta ngħidu hekk għax ma nifhmux. Għax aħna għadna fil-għama. Il-bniedem tal-ispirtu jaf li meta Alla jużaha Alla qed jużahu mhux hu, u jekk jirrakkonta xi ħaġa m'intux fejn jiftaħar. Naraw ftaħir għax ma nifhmux. Il-bniedem tal-ispirtu huwa l-bniedem umli li jirrikonoxxi l-ħidma tal-Alla li lin minnu u jifhmu li daw kienu biss mezz ta' evanġelizzazzjoni. U allura kienu jaqsmu għall-Knisja il-mulej nifsu x'kien qed jagħmel, mhux biss huma x'qegħdin jagħmlu. Mhux huma x'qegħdin jagħmlu. Ejju nieħdu aħna fil-kunsilli parrokjali tagħna, fil-kunsilli presbiterali tagħna, fil-istrutturi kollha tad-ġewxisijiet tagħna u tal-Knisja, fih dan il-komunitajiet reliġjużi tagħna. Nitkellmu fuq xi Ġesu x'inhu jagħmel, jew fuq xi aħna x'irridu nagħmlu. Forsi maħniex naraw Alla jaħdem, forsi raqnilu l-bibien, forsi maħniex nagħtuh spazju u ċans, forsi ma nemnux ukoll. Forsi ma nemnux, le. Forsi aħna saċerdoti bla fidi, forsi aħna reliġjużi bla fidi, forsi aħna evanġelizzaturi bla fidi, insara bla fidi, ma nemnux f'din il-ħidma tal-Alla. Allura ma xejn ngħidu. Għandna biex nitkellmu dwar nfusna x'nagħmlu aħna, imma mhux dwar jagħmel Alla. Pawlu Barnaba mal-Knisja mhux hekk kienu. Jaqsmu magħha dak li kienu jaraw il-mulej jagħmel. Jekk imorru l-Atti kapitlu 19 minn verus 11 sa 13 dwar San Pawl sallu għajdinnek. U Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' Pawlu. Hekk li meta kienu jieħdu mkatar jew frada li kienu messew miegħu u jqedwhomlu fuq il-morda, daw kienu jfiqu mill-mard tagħhom u l-ispirti ħżiena kienu joħorġu minnu. Għandna fil-każ anke ta' San Pawl anke l-affarijiet tiegħu naħseb jiena minn hemmhekk ġejja l-idea ta' relikwi anke tal-qaddisin li permezz tagħhom nistgħu nitolbu għal-fejqan, etc. Imma għandna din ir-realtà li Alla kif kien jaħdem. Issa forsi meta tisimgħu dal-diskors ilu hija mal-mulej huma affarijiet rari, l-Knisja kienet ra fil-bidu, kellha bżonn dal-affarijiet biex il-messaġġ tal-Vanġelu. Aħna fiex qegħdin illum il-ġurnata eżisti. Aħna qegħdin fl-istess sitwazzjoni u Alla jerġa' jwieġeb bl-istess modi tiegħu. F'kuntesti differenti imma bl-istess modi tiegħu. Alla ta' din is-seta' lill-Knisja, Alla ta' din il-qawwa lill-Knisja. U nixtieq immexxikom pass pass issa eżistijie, mhux mal-Atti tal-Apostli, ix-xhieda tas-sinjal u l-mirakli fil-bidu tal-Knisja, imma pass pass anke kif kienet il-missjoni li Ġesu tal-Apostli fl-aħħar mill-aħħar il-Knisja qed tgħix il-missjoni illi ta' Kristu. Jekk immorru eżistijie f'Luqa kapitlu 9, naraw illi Ġesu jażel l-Apostli. Kapitlu 9, vers 1 sa 6, issimgħu xejn. Sejjaħ l-12 madwaru u tom qawwa u seta fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna talla u jfejqu l-morda. U qalilhom tieħdu xejn magħkom għat-triq la ħatar li ħorġa li ħobs lanqas flus u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tieħtlu f'xi dar ibqgħu hemm sa ma jiġu biex titilqu. Jekk ma jilqawkomx joħorġu minn dik il-belt u farfru sa trab tagħha minn ma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-ħura ixandru l-Evanġelu u jfejqu l-morda kullimkien. Għandna ċar eżistijaj l-Apostli jirċievu dan il-mandat ta' Ġesu biex imorru jxandru s-saltna talla u wieħed mill-modi li jxandru s-saltna talla huwa li jfejqu l-morda u keċċu xjaten. U għal-mezzi l-odda li Alla ta' għall-evanġelizzazzjoni. Se din ir-realtà li forsi aħna eżistijaj qegħdin naqtaw għal barra mill-mod kif aħna nevanġelizzaw. Kieku aħna kellna nagħmlu pjan ta' evanġelizzazzjoni. Li nitolbu mal-morda nqisuh bħala mezz ta' evanġelizzazzjoni jew le. Jiena ngħid li le. Ngħid li fil-maġġoranza tagħna fil-Knisja ma nemnux li dan jista' jkun mezz ta' evanġelizzazzjoni. Jekk nemnuh uruni fil-prattika, mhux fil-kliem, mhux fil-kotba, mhux fil-Vanġeli, mhux fit-teorija, fil-prattika, fil-pjanijiet pastorali tagħna. Qiegħed hemm?
li aħna nitolbu mal-morda bħala mezz ta' evanġelizzazzjoni, Ġesu dan batna nagħmluh. U int min tintħatt biex tgħid li dan m'għandux isir. Min intint biex taqtaw il-barra? Min intint biex tqasqas bil-biċċa tal-Vanġelu? Però Ġesu di mhux biss tal-apostli. Ġesu meta mbagħad jażel it-72 disċiplu ikabbar eżistijej. Iċ-ċirku ta' evanġelizzaturi biex ngħid hekk. Ġesu anke lilhom jagħti din is-seta' u awtorità. Il-mulej jażel 72 sal-Luqa kapitlu 10, vers 1 il-qudiem. U bagħthom tnejn qablu kull fejn kien se jmuru. U f'nofs id-direttivi kollha li jagħtihom imbagħad sal-Luqa kapitlu 10 vers 8 jgħid hekk. F'kull belt li fiha tmorru jilqawkom, kulu dawk li jgħidulkom qudiemkom fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna Alla waslitilkom. Meta daw ġew lura eżistijej u morru quddiem Ġesu, l-istess kapitlu 10 vers 17, il-Ġesu jgħidulu hekk. It-72 rġgħu lura ferħana jgħidulu innutaw il-ferħ għal darb'oħra eżistijej. Mulej ixjagħtun ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. Mela b'dawn mhux biss fejqu l-morda imma saħansitra wkoll keċċew ix-xjagħten. Mela Ġesu jagħti dan il-misteru l-ewwel lill-apostli, mill-apostli jiftaħ dan il-misteru għat 72 ċirku ikbar. Pero qabel ma jitla s-sema, f'San Mark Ġesu jiftaħ din l-evanġelizzazzjoni bil-qawwa tal-mirakli, s-sinjali fejqan u eżorċiżmi nżiduhom magħhom ukoll għax huma parti sieħa, jagħtiha lill-insara kollha. Lill-insara kollha, mhux lis-saċerdoti, mhux lill-eżorċisti, lill-insara kollha. Fil-każ tal-eżorċiżmu mhux is-suġġett għandna llum il-Knisja trinġi l-eżorċiżmu fih innifsu li l-saċerdot nqabad mill-isqof, imma s-seta fuq ix-xitan hija mogħtija bħala mezz ta' evanġelizzazzjoni lilna wkoll. Araw San Mark kapitlu 16 minn verus 14 sa 18 jgħidilna. Fl-aħħar wera ruħu l-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u jekk rashom jibsa li m'hemmnux lil dawk li kienu raw wara l-qam il-mewt u qalilhom. Morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelu ħolqien kollu. Min jemmen u jitamet isalva iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jsib il-mewt ma jagħmlhom sara, iqedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Eżistijej, naraw li dak fl-aħħar mill-aħħar mela l-mod kif dan l-aħħar aspett li qed nieħu llum. Il-Knisja fil-bidu taċċida għal Ġesu, għal kelma tiegħu bis-sinjali, bil-mirakli, bil-fejqan. Ma kien xejn iktar li f'dak li Ġesu bat lill-apostli l-72 u lil kull nisrani jagħmel. Il-mistoqsija tagħna llum. Aħna miftuħin għal din ir-realtà. Mhux il-kol kemm aħna, il-mulej se jsejħilna sabiex nevanġelizzaw dan il-mod, ċertament, għax hemm diversi doni kif jgħidilna San Pawl stess, hemm diversi modi kif nevanġelizzaw. Imma l-mistoqsija tiegħi din, il-Knisja llum, aħna f'Malta, int fil-parroċċja tiegħek, int fl-qda tiegħek. Aħna ingħalaqna għal dan l-aspett, jista' jkun li għandna d-disa l-aspetti l-oħra kollha. Jista' jkun, għax anke dawk għandu dubju mhux kollhem. Imma jista' jkun li għandna dawk id-disa l-oħra li ġiet tkellem dwarhom. Dan qiegħed hemm miftuħ għalih mhix għażla f'idejna eżisti. Ix-xhieda nagħtuha nevanġelizzaw fl-ispirtu tal-Knisja tal-bidu kif irid Ġesu, mhux kif iridu aħna. Mhix kwistjoni li di ma taqbilx magħha, mhux kwistjoni li ma toġbokx, jekk inżbaljat u għandek bżonn tikkonverti. Għandek bżonn tikkonverti lejn il-kelma ta' Alla u nilqgħu il-kelma ta' Alla sħiħa kif tassowwi, inkluż bil-Vanġelu tas-sinjali, tal-mirakli u tal-ġubijiet, mhux bħala skop fihom infushom, imma bħala evanġelizzazzjoni li ngħinu n-nies permezz tagħhom jersqu lejn Ġesu. Inkunu miftuħ eżisti għal din ir-realtà b'ħafna umiltà, però nħallu f'idej il-mulej li anke llum jista' jiġi jmiss tant nies li huma mweġġajn, tant nies li huma mifruda, tant nies li ma jistgħux jaħfru x'dak ukoll huwa tip ta' fejqan u qudiem nitkellmu fuqu. Il-mulej irid jagħti fi żminijietna ħalli jerġa' jkollna il-ferħ tal-preżenza t'Alla li qiegħed magħna. U jekk nagħmlu dan, il-mulej qed inaslem.